Il-liġijiet li jirregolaw l-impjiegi għandhom ikunu enforzati u rispettati. Għalhekk, il-Gvern għandu jara li jkun hemm biżżejjed uffiċjali tal-infurzar biex fejn isiru rapporti ta' abbużi jew ksur ta' liġi dawn ikunu indirizzati. Id-Direttur Ġenerali tal-Assocjazzjoni ta' Min Ihaddem Farrugia għal dan waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn kienu ppreżentati bosta rakkomandazzjonijiet lill-Gvern, lill-unions kif ukoll lil Min Ihaddem dwar il-kwistjoni tax-xogħol prekarju. L-Assoċjazzjoni tisħaq li din il-problema li tqajmet riċentament mill-unions qed toħloq paniku bla bżonn fost is-soċjetà għaliex fil-verità ma teżisti l-ebda definizzjoni ta' xogħol prekarju. Dan ma jfissirx li l-problema ma teżistix imma l-Assoċjazzjoni ta' Min Ihaddem issostni li għandha ssir distinzjoni bejn xogħol li mhux konformi ma' impjieg full-time b'kuntratt indefinit, prattiċi illegali u prattiċi mhux etiċi. Intant, Farrugia refera ċirkolari li pubblika l-Gvern fejn tħabbru kondizzjonijiet mandatorji fil-ħruġ ta' tenders u saħaq li dan huwa l-mod ta' kif għandna nimxu l-qoddim. Li jkollok dawk it-tip ta' regolamenti illi issa qed minnhom infushom ħajnaqsu l-abbużi huwa pass fid-direzzjoni tajba. Fil-fatt aħna lek anki fid-dokumentana li qed ngħidu illi tajjeb li jkun hemm dawn it-tip ta' regolamenti, però mbagħad ikun hemm rata illi l-employer tiħfej jopera biex ikun kapaċi jopera fil-parametri tal-liġi. L-Assoċjazzjoni tinsab sodisfatta b'din l-inizjattiva tal-Gvern u temmen li jekk din tkun implementata il-problema ta' xogħol prekarju prattikament ser tkun solvuta. Sa dan intant aktar kmien il-Forum Unions Maltin fi stqarrija sostniet li ċirkolari maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru dwar tibdiliet fil-kondizzjonijiet ta' ħruġ ta' tenders tal-Gvern huwa pass konkret il-qudiem. Iżda saħqet li għad baqa' aktar xi jsir sabiex ix-xogħol prekarju jinqata' kollox minn pajjiżna.